L-ikbar presepju mekkanizzat f'pajjiżna juri l-istorja tan-nattività fi spettaklu ta' 30 minuta. Dan il-presepju kbir huwa tal-aħwa Gino u Paul Borch minn Ħall Ormi li għal dawn l-aħħar 3 snin ħadmu sabiex jibnu l-ikbar presepju f'pajjiżna. Fil-fatt is-sena l-oħra l-presepju ġie rikonoxxut bħala l-ikbar presepju statiku f'pajjiżna. Paul Borch għalinna li l-presepju mistenni jkun rikonoxxut ukoll bħala l-ikbar wieħed mekkanizzat u stqar li l-presepju huwa twil 32 pied u font 20 pied. Paul stqar li l-presepju ma joffri spettaklu biss fi żmien il-miliet, iżda jinfetaħ ukoll fi żmien il-ġimgħa kbira hekk kif juri wkoll il-passjoni u l-irxox ta' Sidna Ġesu Kristu. Laħda l-xelluk, naraw il-twelid u l-miliet, nasu laħda l-lemin ħajkanna l-passjoni ta' Kristu għal-ġimgħa kbira. Paul Borch u Gino rakkontaw kif mindu kienu żgħar dejjem kienu jagħmlu l-presepji li tagħhom ħadu bostu nuri. Madankollu b'soba rakkontaw kif dan il-proġett bdieħ magħhom ħuhom Carmelo Borch li sfortunatament ma rax il-proġett tal-presepju jiġi fit-tmiemu hekk kif ħalla din id-dinja fil-bidu tas-sena l-oħra. L-aħwa Borch saħħu li għalihom dan il-presepju huwa ta' unura l-familja. Aħna l-aħwa Borch, dalet tanda kollu tal-festa tan-nar u tal-miliet. ħaġa għandna dejjem nieħdu l-ewwel konna xi darbiet kompetizzjoni nazzjonali. Il-presepju fil-ġnien de la Cruz f'Ħall Ormi għandu miftuħ għal pubbliku sas-6 ta' Jannar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.